Ġie ffirmat ftehim bejn il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti u l-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli li permezz tiegħu l-FKNK se tingħata għajnuna ta' erbatax-il euro li se jintużaw biex isaħħu l-konservazzjoni u s-sostenn tal-popolazzjoni tal-Gamiem. Dan il-ftehim imur lura l-2017 meta bejn iż-żewġ naħat nibet proġett li jiffoka fuq tagħmir għall-Gamiem biex din l-ispeċi tkun rilaxxata fis-selvaġġ. L-uffiċjal tar-Relazzjonijiet Pubbliċi Lucas Micallef spjega li l-FKNK se tkun tista' tagħmel monitoraġġ tal-passa ta' din l-ispeċi. L-MOU tal-lum ħajassigura futur xieraq għall-Kaċċaturi Nassab Malti li fl-aħħar mill-aħħar tradizzjoni u kultura tagħna hija l-kaċċa tal-gamiem fir-rebbija u bekk ħanassiguraw li dan ħajkun pass importanti li ħanużaw ix-xjenza fejn ħatejna fir-riċerka biex eventwalment ikun nistgħu napplikaw deroga b'saħħitha għall-kaċċa u l-insib għall-gamiem fir-rebbija. Il-Ministru Jkompli ħeġġeġ lill-Federazzjoni biex tkompli tipparteċipa f'aktar riċerka ta' dan it-tip li tkun ta' benefiċċju għal dawk kollha li jipprattikaw dan id-delizzju. Dan huwa proġett li bdejnieh lura fl-2017 fejn dak iż-żmien fin-nuqqas ta' dejta wkoll li għandna bħala pajjiż ridna naraw kif ngħinu l-FKNK forsi tagħmel ħidma tagħha wkoll anke hawnhekk fuq livell iktar professjonali.